Spring hunting out, shout. Dan huwa l-messaġġ tal-koalizzjoni kontra l-kaċċa fir-rebbija l-kampanja tar-referendum dwar il-kaċċa. Waqt it-tnedija l-ex-President tal-BirdLife Joe Mangione qal li dan huwa mument storiku sar possibbli għaliex in-nies huma mdejqin bis-sitwazzjoni preżenti. Għalhekk ingħaqdu biex titwaqqaf il-kaċċa fir-rebbija l-ġid tal-għasafar u l-ambjent. Qal li l-għasafar huma sbieħ itiru ħielsa u li Malta huwa l-unika pajjiż fl-Unjoni Ewropea fejn titħallas ssir il-kaċċa meta dawn ipassu. Żied li mhuwiex ġustifikat li jinqatlu għasafar li jkunu qed ipassu biex ikattru. Dan għaliex dawn l-għasafar la darba jkunu waslu sa Malta wara vjaġġ tant twil ikunu l-iktar għasafar b'saħħithom. Kompla jgħid li jekk titwaqqaf il-kaċċa fir-rebbija tkun qed tonqos il-moħqrija tal-annimali fejn ħafna każi għasafar jispiċċaw fil-mira tal-kaċċaturi.